ser nilqa' lil kulħadd b'idi miftuħa u minnu. Kliem l-isqof il-ġdid ta' Djoċesi Awċija Anton Tewma li f'intervista ma' dan l-istazzjon meta mistoqsi dwar persuni divorzjati għal b'mod ċar li ser ikompli jaħdem biex jipprova jfejja il-qlub ta' persuni mweġġa li xi drabi ġew imweġġa mill-Knisja stess. Il-qalb kbira ta' Alla, l-qalb li tilqa' lil kulħadd fija, biex hekk il-qalb ħanina li ma tiġġudikax imma l-persuna ma tiġġudika l-emejl, il-persuna dejjem issalva, l-emejl it-tajb tgħidu tajb, il-ħażin tgħidu ħażin. U allura din il-qalb trid tkun ukoll b'xi mod ta' kull saċerdot, ta' kull nisrani u ta' kull isqof allura tiegħi wkoll. Ġifieri qalb miftuħa biex tilqa' lil kulħadd mod speċjali l-qlub l-iktar li huma mweġġa u feruti, xi drabi anke mill-Knisja stess. Fuq l-omosessualità bħal Papa Franġisku, Monsinjur Tewma staqsa jien min jien biex niġġudika lil dawn in-nies u li bħal kulħadd dawn jistħoq ilhom l-ogħla rispett. Jekk il-Papa Franġisku ħassu li ma jistax jiġġudika l-persuni, lanqas jien ma nista' niġġudika l-ebda persuna, anzi ma ngħidx hekk biss. Imma ngħid li dawn il-persuni bħal kull persuna oħra jistħoq ilna kollha kemm aħna kull rispett, kull stima, kull akkoljenza, kull imħabba. L-isqof ta' Djoċesi Awċija semma kif il-Knisja f'dawn iż-żminijiet moderni għandha taħdem aktar sabiex terġa' tiġbed lejha żgħażagħ li ntilfu mill-merħla. Iżda aktar minn hekk saħaq li trid taħdem aktar biex tara li dawn iż-żgħażagħ ma jqgħux fil-vizzji, partikolarment tad-droga. Il-ħidma tagħna trid tkun bħala Knisja li ngħidula nedukaw id-domanda, ġifieri jekk iż-żagħżugħ għandu domanda kbira għal kuntentizza u għal ferħ, irridu ngħinuh jifhem sewwa x'inhi li tkun ferħan u li tkun kuntent ma jfissirx li tintilef minn sensik għal nofsija sija, nofs ta' nar jew insomma kemm tibla skont kemm iddum id-doża. Imbagħad terġa' tiġi mhux kif kont imma ħafna nar milli kont. Mistoqsi kif ikun qassis tajjeb Don Anton Tewma għalli saċerdot tajjeb huwa dak li jifhem u jħobb lil bniedem u kif inhu. Dwar jekk membru tal-Kulja Awċija jaffaċċja akkużi ta' abbuż fuq minorenni, l-isqof Tewma ċaru tont għalli hemm regoli u li l-Knisja ma tistax taħbi dan l-iżball. Ħafna drabi jiddispjaċini li jekk il-Knisja taqaf dan l-iżball, jiġifieri prattikament kun terġa' tirrepeti l-iżball ta' qabel. Qabel konna nsalvaw wiċċ il-Knisja billi nattu u issa nsalvaw wiċċ il-Knisja billi nikxfu. Imma it's not the aim, mhux dak l-iskop. L-iskop huwa li verament nerfgħu lill-bniedem kemm l-abbużat għax dak għandu ħafna bżonn, imma mingħajr ma ninsew ukoll il-perpetrator għax anki dak huwa bniedem. Don Anton Tewma mwieled ix-xahar Għawdex ftit tal-jimilu ġie maħtur bħala id-disa' isqof ta' Djoċesi Awċija u ħa post l-isqof Mario Grech. Deskritt bħala isqof umli u twajjeb, Don Anton se jżomm il-kariga li kellu fit-terapija tal-familja.